Bħal mamlu kważi kull nhar ta' ħadd f'kull mass meeting anke din il-ġimgħa kemm id-DJs kif ukoll Wiz Grek u Joseph Muscat fuq il-park tal-Fosos tal-Furjana qalu li Malta tagħna l-koll. Taħt il-park iżda kien hemm min jaħsibha mod ieħor għaliex ftit minuti biss wara l-mass meeting Laburista ġew numru ta' każi ta' vjolenza li fihom kienu involuti partitarji Laburisti. L-aktar każ gravi seħħ il-Ħamrun u fih kienet involuta omm ta' 35 sena flimkien ma' 4 titfal, tifel ta' 6 snin u 3 tibniet ta' 10, 11 u 17 sena. Din il-familja waqfet ħdejn ħanut partikolari biex tixtri pizza. Qabdu jgħajruni wek. Ġi minnaħa tiegħi, jgħajjarni, beżaqli, sabbat l-biba, jeżżinna l-karozza, fiex jgħinni biex nixxi. Wieħed minnhom beda jgħajra. Ħafna klimpastas, jajjarni, min kollu xqal. Imbagħad inżilt nixxi, hekk tajthom dari biex ma nibqax nitkellem magħhom u hekk. F'dak il-ħin, spjegat inna l-vittma ħarġet biex tixtri pizza għat-tfal. Data 35 inkollu provajri titini. Kien hemm ieħor ħadli l-5 euro għalli la internazzjonalista ħalsinna l-pizza enti. U xa mertin taħlassilam il-pizza? Le, maħlassilam xiex, mbatta niddaqqa ġajnija u telqu kolla li. Il-vittma kienet kostretta li tagħmel rapport l-assa tal-Ħamrun u anke tmura l-kura medika. Rali ġajnija, saqan ditbenġil minn barra u ditbenġil ġajnija minn wara. U jekk ma nqgħodx attenta tista' titqabbli. Il-vittma li qed tirriskja li titlef għajn minnhom kompli tirrakkonta l-esperjenza li għaddit minnha. Kienu libsin ir-rwex tal-lejber, nadar tal-lejber. Aħna konna fil-karozza u beda jsabbat li l-biba, beżaqli, klimu xien u ddim it-tfal. Għax t-tfal tiegħi tgħix kif kienu warri. Tgħix kien kbit u wers qed waħda mit-tfal. U kull jinti beda tiżommhom bad fi xiratu għajċ ta' niddaqqa ta' fi xkun telqed it-tfal u ġiet ħdejja. U fi xinta niddaqqa ta' fi xkun sparixxa. Każ ieħor seħħ fuq il-vapur t'Għawdex meta n-numru ta' partitarji Laburisti kienu sejrin lura Għawdex wara l-mass meeting Laburista. Ħaddiem tal-Gowżow Channel spiċċa vittma ta' tajjir u teddit kif spjegalna xhud ta' dan kollu. Daħlu proprja mal-ħin ċolma nies. Probabel kienu ġejjin ovvjament mill-mass meeting u l-min kien responsabbli fil-gangway. Daħlu u beda jtella l-bieba. Appena l-bieba, qabżu xin sitta minnis, minnisa u l-ġil. Daħtalu fu l-gangway, fit-taf taħħan, biex jiprovaw iżommu l-bieba ma nitlaġ. Kienet xena ta' ftit minuti, mux iżiet minn zix minuti, kellu kienet xena kera. L-tfakrek fil-passar, meta l-ħaddiem ġe imminaċjat, ġej jitkellem ħażin, fost dan u kliemo xen. Dan ir-raġel li tkellem magħna qalilna li jqabbel ix-xenarju li ral ħadd filgħaxija ma' dak ta' snin 70. Jifieri kien hemm xenarju li tfakkarni meta konna niżlu fis-76 għall-mass meeting f'Malta konna ntaħu magħhom. Hekk kienet. Kelmitna wkoll persuna oħra li kienet fuq il-vapur t'Għawdex. Il-vapur tas-seba' dam ma ġeha u hekk għal rib is-seba' u nofs. Kien ħajitla, però dan tal-lejber ippretendew li l-sħabhom jistennihom xi rraw li l-rampa kienet kien ħajtallaħa, telgħu fuq ir-rampa, x-xabtu mar-rampa u bdew jidhru niddubita l-infern ikun x'hemm daqshekk dan. Għamlu għal tal-vapur bdew jgħidu li hum mela aħna suwed, imma l-aktar li kien jispikka id-da bil-Madonna. Jien ngħid lek li l-istonku tiegħi jintabaq. Għax erġgħet ftakart fi snin 70. Jidher li dwar dan il-każ ma sarux rapporti lal il-kumpanija u lanqas lill-Pulizija. Matthew Bonnet għal Net News.